Il-Partit Nazzjonalista injora lil kull min ipprova jiftaħlu għajnejh. Kien dan il-kliem li l-ex-president tal-Partit Nazzjonalista, Frank Portelli, iddeskriva bih l-akbar telfa li ġarrab il-Partit Nazzjonalista mill-indipendenza l-hawn. Fuq il-blog tal-opinjonista Andrew Azzoppardi, Frank Portelli qal il-Partit Nazzjonalista injora kull stħarriġ tal-opinjoni pubblika. L-istess kif injora t-telfit elettorali li kellu fl-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali u fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. B'referenza diretta l-ex-Ministru Austin Gatt, Frank Portelli kundanna lil min quddiem dawn l-indikazzjonijiet ħareġ jgħid li l-Partit Nazzjonalista fadallu 20 sena oħra fil-Gvern. Meta tkellem fuq ir-raġunijiet għalfejn il-Partit Nazzjonalista tilef b'distak daqstant qawwi, Frank Portelli semma kif ħadd għadu massuma responsabilità politika għall-iskandlu kbir tax-xiri taż-żejt mill-Enemalta. Semma wkoll il-500 euro żieda fil-ġimgħa li ħa Lorenz Gonzi u l-Ministri tiegħu minn wara dal-kulħadd fil-leġislatura li għaddiet. Portelli qal il-Partit Nazzjonalista ma ħassibx li Joseph Muscat kien daqstant politiku ta' kalibru. Għalaq billi sostna li d-distak ta' 35,000 vot fl-elezzjoni ġenerali ma jistax ikun żbaljat.